Għalfejn poplu għadu jiċċelebra jum l-indipendenza. 56 sena wara, għala għadna nħarsu lejn dik il-ġurnata. Fil-21 ta' Settembru 1964, bloti tal-Kostituzzjoni, natajna bidu ta' ħajja mingħajr ħakkim. Natajna dak li kienu ilhom jissiltu għalih missirietna. Sa dakinhar konna taħt kmant ġej minn barra pajjiżna. Kmant li l-ewwel ħarsu dak li kien jaqbel għalihom u aħna bqajna taħt l-arqub tar-rieda tagħhom. Fil-21 ta' Settembru beda jum ġdid u nfetħu bibien ġodda u pass bdejna l-mixja tagħna mingħajr xkil. Iva, kellna għalfejn niċċelebraw bil-kbir it-tmiem tas-sensiela ta' jeddijiet imċaħda. Saru festi kbar b'dekorazzjonijiet u dwal ma' kullumkien poplu ferħan Malti. Ġew organizzati okkażjonijiet statali kif ukoll popolari, ġew jifirħulna rappreżentanti minn bosta ġnus. Il-ferħ li wasalna hawn kien kbir. Fuq l-uċuħ Maltin dered bissima sinċira u ħielsa. Kien lejl storiku. Tinżel il-bandiera Ingliża. Il-mument li bdiet nieżla l-bandiera Ingliża ma kienx tmiem ta' battalja imma tibdil ta' storja, lib ta' folja f'rakkont twil ta' rieda ta' poplu. It-tluħ tal-bandiera tagħna kien biss l-ewwel pass ta' ħajja ġdida. Malta akkwistat l-indipendenza bil-perseveranza, il-kuraġġ u d-den li wara George Borch Olivier bħala lider li ħoloq rebbija twila għal pajjiżna li l-poplu Malti jiftakar dejjem b'nostalġija. Grazzi George, int tajt iċ-ċertifikat ta' twelid lil dan ix-xiber art li minn l-univers kollu u biss tiegħi, meta qabel lanqas dan ma kien tiegħi. Dan ma jgħidux kulħadd, imma fis-skiet fil-moħħbi kulħadd jammettih. George Borch Olivier kien jemmen li l-fatt li jġib l-indipendenza għal Malta ma kienx bbażata biss fuq id-dritt u l-prinċipju nazzjonali li f'pajjiżna għandna nkunu padruni aħna. Kien jemmen li bl-indipendenza biss il-qagħda tal-ħaddiem f'pajjiżna setet titjieb bis-serjetà. Ingħatajna Kostituzzjoni li tagħmlilna unur ftehim u trattat finanzjarju u trattat tad-difiża għal 10 snin. U għalhekk bi kburija bqajna niċċelebraw din il-ġurnata sal-lum. Għalhekk sena wara l-oħra inġbarna familja u ħadna bidejn xulxin u fraħna u ftakarna f'kull ma għamlu għalina dawk kollha li ġew qabilna. Inaqadna flimkien, aqoċċa, folla waħda u kburin tajjarna l-bnadar u kantajna l-innu Malti. Seddaq fl-għaqda fil-Maltin u slim. Dika kienet it-tislima lill-bandiera Maltija li millum il-qudiem